Iżjed membri parlamentari Ewropej qed ikomplu jipprotestaw għan nuqqas ta' azzjoni mill-Parlament Ewropew li tmexxi Roberta Metsola dwar il-gwerra fl-Istrixxa ta' Gaza. Waqt seduta plenarja tal-Parlament Ewropew fi Strasburgu, id-deputata Svediża Abir al-Salani ipprotestat fil-ħin tad-diskors tagħha f'dibattitu dwar dak li qed jiġri fil-Lvant Nofsani. Iżammet id waħda fuq ħalqa li turi n-nuqqas ta' kundanna mill-Parlament Ewropew għal ġenoċidju imwettaq minn Iżrael u bl-oħra mollija kienet misbuqa ħamra, simbolu tad-dem fuq idejhom għal qtil ta' 30,000 persuna fosthom tfal u nisa innoċenti. Din mhix l-ewwel kundanna u protesta lejn l-istituzzjoni u anke kontra il-President tagħha Roberta Metsola, hekk kif fi protesti mifruxin madwar l-Ewropa kollha inkluż barra il-Parlament Ewropew ġew akkużati li huma responsabbli għal massakru f'Gaza. Ftit jiem wara l-attakk tas-7 Ottubru li għadda mill-Ħamas fuq il-parti Iżraeljana, Metsola u l-President tal-Kummissjoni Ewropea Ursula von der Leyen laqtu kritika ħarxa wara li min jeddhom u bla approvazzjoni tal-istess istituzzjonijiet li jmexxu marru il-Lvant Nofsani biex jagħtu il-barka lill-militar Iżraeljan. Dan il-ġest kien ikkritikat bl-aħrax mill-komunità internazzjonali bħala l-approvazzjoni għal dak li spiċċa jseħħ ftit wara.